Il-kawża li rebaħ il-Partit Nazzjonalista fil-qorti u li tikkundanna lil gvern għal partiċjaniżmu sfaċċat tiftaħ it-triq għall-unika soluzzjoni li teżisti, dik tar-riforma tant meħtieġa fl-Istazzjon Nazzjonali. F'analiżi li l-Gazzetta l-Mument għamlet tas-sentenza li tat il-qorti qalet kif huwa l-istat innifsu li ħoloq l-iżbilanċ bil-Gvern Laburista li qed jiddetta kull pass u kull manuvra fil-PBS. L-imħallef Grazzjo Merċija li kien qed jippresedi l-primawla tal-Qorti Ċivili fil-kawża li l-Partit Nazzjonalista feta kontra l-PBS u l-Awtorità tax-Xandir qal li l-pluralizmu huwa fattur importanti tal-jiet tal-espressjoni. L-Istat mhux biss għandu l-obbligazzjoni negattiva li ma jindaħalx ma joħnoqx id-dritt tal-espressjoni imma saħansitra għandu wkoll obbligazzjoni pożittiva sabiex joħloq qafas leġislattiv u amministrattiv sabiex jiggarantixxi pluralizmu effettiv biex id-dritt tal-espressjoni ma jiġix miksur anke minn persuni privati. Il-qorti komplet li fejn l-istat innifsu jwaqqaf servizz ta' xandir pubbliku, partikolarment meta huwa l-parteċipant dominanti, l-istat irid jassigura li jipprovdi lil pubbliku b'informazzjoni imparzjali u preċiża u firxa ta' opinjoni u kummenti li jirriflettu d-diversità tal-fehmiet politiċi fil-pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista ilu aktar minn sena jitfadal fuq dan l-iżbilanċ fix-xandir pubbliku, tant li jum wara l-ieħor kien qed isegwi din ix-xejra ta' ħbarijiet u stejjer li jsemmu biss lill-Gvern u lill-Partit Laburista. Dan kollu huwa kontroll assolut minn Robert Abela u sħabu fil-Gvern Laburista fuq ix-xandir nazzjonali. Il-qorti taqbel li ż-żewġ elementi huma kunċettwalment differenti, iżda ma tistax tissottoskrivi għad-deduzzjoni li l-ksur tal-ewwel, il-kwistjoni tal-bilanċ fix-xandir, ma jsarrafx fil-ksur tat-tieni, id-gawdija tad-drittijiet fundamentali li jibqgħu mhux mittifsa meta l-iżbilanċ joħolqu l-istat innifsu. Dan il-qorti mhix se taffermah fuq l-awtorità tagħha nnifisha, imma fuq dik is-sentenza tal-Qorti Ewropea li kif diġà ngħad għarfu li meta l-istat ikollu l-istazzjon tiegħu l-iżbilanċ jikser id-dritt tal-espressjoni. L-imħallef ikkonkluda wkoll li l-iżbilanċ tax-xandir sarraf diskriminazzjoni politika b'detriment għar-rikorrent li f'dan il-każ huwa l-Partit Nazzjonalista. Id-diskriminazzjoni hi bejn il-Partit Laburista li jinsab fil-Gvern u l-Partit Nazzjonalista li jinsab fl-Oppożizzjoni. Quddiem din is-sentenza l-Prim Ministru Robert Abela ma jistax jibqa' ċas mill-paroli jrid jgħaddi għal fatti. Ir-riforma li tant kien jitkellem dwar qabel elezzjoni u fit-tellieqa għal mexxej Laburista issa trid issib it-triq u d-direzzjoni tagħha. Ma jistax ikun aktar il-Partit Laburista fil-Gvern jibqa' jgħaddi romblu u jinjora wkoll il-qorti.